Kevin Borg ta' 41 sena minn Ħalaxa wieġeb ħati għall-akkużi relatati ma' hold-up f'pastizzerija f'Ħalaxa stess it-tnejn li għadda. Ir-raġel li ma jaħdimx kien akkużat l-tnejn li għadda għal ħabta 3:15 ta' wara nofsinhar daħal fil-ħanut armat b'muż fil-ħin meta kien hemm impjegata ta' 19-il sena huwa talab għall-flus. Huwa kien akkużat ukoll li huwa riċediv. Il-prosekuzzjoni spjegat kif l-akkużat kien ħareġ mill-vizzju ta' droga iżda minħabba xi problemi li daħal fihom fl-aħħar xhur u li ma kellux kontroll fuqhom huwa spiċċa reġa' daħal fil-vizzju ta' droga. Spjega wkoll kif waqt li wettaq is-serqa huwa talab apoloġija lill-kaxxiera u qalilha li se jirritorna l-flus hekk kif ikollu. Il-prosekuzzjoni għalhekk qalet kif huwa idonju li jkun hemm ordni ta' probation u ta' trattament. Is-sentenza se tkun qed tingħata nhar it-tnejn li ġej. Il-qorti ċaħdet l-appell ta' Stephen Kassar ta' 35 sena minħal qormi li kien instab ħati b'serqa aggravat u li hu reċediv. Dan wara l-instab ħati u nata sentenza ta' sentej ħabs wara li saraq numru ta' handbags ta' nisa anzjani flimkien magħhom. Il-qorti fi stadju ta' appell rat li r-raġel mhux se jkun kapaċi jiġġieled il-vizzju għad-droga waħdu f'ambjent mhux kontenut. Hija rat li għalhekk ikun fl-interess pubbliku li r-raġel jiskonta s-sentenza tiegħu hekk kif jekk inħeles huwa kien se jkun ta' periklu għas-soċjetà. Il-qorti rat kif ir-riabilitazzjoni mill-vizzju ta' droga fil-ħabs tista' tkun l-aħħar tama għall-akkużat.